Bl-ispezzjoni tal-Kastellan fil-jum tal-ħadd, il-grupp Show of Arms ħadu l-Imdina lura fil-Medju. L-attività edukattiva bl-isem Discovering the Maltese Medieval Past tat stoma li daw kollha preżenti tal-ħajja tipika tal-popolin fl-aħħar tas-seklu Erbatax. John Neville Bejjer, membru ta' dan il-grupp, spjegalna kif biex tittella rikostruzzjoni lejali ta' dak li kien jiġri Malta f'dak iż-żmien kien jeħtieġ ħafna riċerka u studju. Morna fuq sorsi riċerkati fejn jiddeskrivu Kastell Sant'Angelo, x'tip ta' soldati kien hemm, min kienu, x'tip tal-bis kienu jilbsu, saħansitra wkoll. Irnexxielna nġibu magħna fl-aqda tagħna maestro d-armi, jiġifieri xi ħadd kwalifikat barra minn Malta, l-istudja il-metodu kif wieħed jiġġieled biex wabel u bl-armi ta' dik l-epoka wkoll. Ir-rikostruzzjonijiet daħlu f'dettall kbir fosthom bi ħwejjeġ tipiċi, għodda, amara u armi tal-poplu Malti ta' dak iż-żmien. Oġġetti li minħabba n-natura partikolari tagħhom mhux dejjem faċli jissib. Jekk ma tkunx veru entużjast ma tasalx, għax aħna kemm jista' jkun nippruvaw infittxu li nagħmlu kollox kif kien isejjer dak iż-żmien, anke sempliċement il-manufattura tal-armi, trid ċertu tip ta' ħadid illi jiflaħ għad-daqqiet pereżempju. Il-poplu Malti minn dejjem kien jieħu ħsieb żaqqu u allura r-riċetti ta' ikel u xorb tipiku tas-seklu Erbatax ma naqax. L-attivitajiet baqgħu għaddejjin tul il-jum permezz ta' gwidi, lectures għal pubbliku, sparar bil-qaws, dimostrazzjonijiet militari u dwelli bix-xabla.